All-ewwel darba din is-sena għall-Vaganzi ta' Light qed norganizzaw ġimgħa ta' attivitajiet flimkien ma' Nickelodeon li huwa brand mondjali f'dak li għandu x'aqsam mal-cartoons u d-divertiment għat-tfal. Ħarġet ħtieġa ċara li hawn Malta fil-waqt li għandna ħafna attivitajiet għaż-żgħażagħ, għandna attivitajiet għall-kultura, għandna nuqqas f'dak li għandu x'aqsam ma' attivitajiet għat-tfal. Għaldaqstant it-timjajna ma' Nickelodeon biex noħolqu xi ħaġa kemm għall-Maltin kif ukoll għat-turisti li jiġu f'pajjiżna f'Light. Dan huwa event importanti ħafna, event li permezz tiegħu se nkunu qed insaħħu nippromovu t-turizmu ġewwa Franza, il-Ġermanja, l-Italja u l-Ingilterra. Il-feedback li kellna minn dal-pajjiżi għal dan l-event kien pożittiv ħafna u ċert li se jkollna ġimgħa mimli events permezz ta' shows, parades, interactive activities, treasure hunts u affarijiet oħrajn. Is-sena d-dieħla biħsiebna nsaħħu dal-event u dejjem nibnu fuqu u insidu l-props u l-attivitajiet.